Adrian Delija m'għandux il-kwalitajiet la biex imexxi l-Partit Nazzjonalista u aktar biex imexxi lil pajjiżna. Hekk iddikjara l-eks kandidat nazzjonalista Kevin Kassar li huwa miżżewweġ lil oħt id-deputat nazzjonalista Beppe Fenikadami. Kassar qal li Delija ma jistax iwaħħal fil-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil, imma l-ħtija hija kollha tiegħu minħabba tmexxija ħażina tiegħu. F'artiklu fuq The Times of Malta taħt it-titlu Why Delija Must Go and Why He Won't, il-kirurgu Kevin Kassar qal li Delija għandu allegazzjonijiet serji fil-konfront tiegħu, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Qal li dan id-delli kiraħ fuq Delija kisser il-valuri, il-prinċipji u l-integrità li kien ilu jaħdem għalihom il-Partit Nazzjonalista. Innota li Delija qatt ma ċaħad dawn l-allegazzjonijiet. L-ewwel qal li ma jiftakarx, imbagħad naqas milli jipprovdi evidenza ċara li xejjen dawn l-allegazzjonijiet. Fakkar kif Adrian Delija kien il-politiku li ma ħallas eluf ta' euro f'taxxi dovuti lill-Istat. Kassar, membru tal-familja Fenikadami, semma każ ieħor li semma fih Adrian Delija. Qal li meta kien president tat-tim tal-futbol ta' Birkirkara, Delija ħa futboler f'garaxx u allegatament uża l-vjolenza fuqu. Kevin Kassar qal li dawn l-istejjer u allegazzjonijiet ma jagħmlux lil Adrian Delija kap kapaċi u jitfu dubji dwar il-karattru tiegħu li mhuwiex onest, ma tistax tafdaħ u diviżiv. Dan kollu żgur ma jagħmilx lil Adrian Delija kapaċi biex imexxi l-Partit Nazzjonalista. Aħseb u wara l-pajjiż, żied l-eks kandidat nazzjonalista Kevin Kassar. Innota kif Adrian Delija qal li jrid jiftaħ il-bib tal-Partit tan-Nies, imma l-xhur sħaħ naqas milli ltaqa' mad-deputati tiegħu. Dan b'referenza l-istqarrija li għamel Delija fil-konfront ta' Jason Azzopardi, meta qal li ma jridx jaħli aktar ħin miegħu. Kassar innota wkoll kif Adrian Delija ma semax il-femiet tal-Partitarji Nazzjonalisti. Kevin Kassar qal li fost l-iżbalji kbar li għamel Delija kien meta ta' daqqa lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, ftit sigħat wara l ġiet ippubblikata l-inkjesta Igrant. Semma wkoll attakki ostili li għamel Delija lejn Daphne Caruana Galizja, meta fost oħrajn sejħilha biċċa blogger. Żball ieħor li għamel Delija kien meta biddel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'referendum dwar l-abort, anke jekk kien jaf li se jitlef l-elezzjoni. Kevin Kassar, esponent fil-fazzjoni ta' Simon Busuttil, qal li Adrian Delija mhux jirrealizza li huma jistax jaqqat il-partit għax m'għandux il-fiduċja tan-nazzjonalisti dakkaniti u b'dak li jġor wara daru lanqas jista' jirbaħ elezzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.